is-saġejt sar-Rabat hawnhekk fuq it-suntir tal-Knisja ta' San Pawl, Knisja Prinċipali. Zona turistika li s-soltu tkun mimlija attività kummerċjali speċjalment f'dawn iż-żminijiet, imma minkejja dan u minkejja li maramax il-Christmas Market fit-triq li nafu famuża ħafna għalhekk ukoll, xorta waħda ta' minn wieħed jippromwovi n-negozju li għaddej anke f'dak li jidħol artiġanat u wikel tradizzjonali. Fl-ispirtu ta' dan u b'inkoraġġament għal dak li hu lokali, ġejt niltaqa' mal-Onorevoli Silvio Schembri għal żjara f'post tipiku Malti illi jżewwaq karatteristiċi Maltin ma' kċina Mediterranja moderna. Inżilt l-ewwel far li għandu mal-2000 sena. Dal-post il-Grotto Tavern ilu miftuħ minn 1963. Qabel kien qisu nightclub bis-saħħa tal-Verdala, kienu jiġu ħafna turisti, jidoqgħu ħafna live music u hekk. Ġifieri dan kien shelter. Dan hawnhekk ir-Rabat in-naħa tar-Rabat mimlierin. U dan kien wieħed li kienu jżommu l-bejjem hawnhekk u wara ftit kienu jniżlu ġwied u jistorjaw il-ġwiez hawnhekk. Ovvjament huwa spettakolari u bħala post. Jiġifieri bellezza. Kważi kull weekend ikollna xi proposal hawnhekk għal xi tieġ. U għandna ħafna tasting menu tax-chef fejn it-tasting menu jinbidu kważi anke kull ġimgħa. Baffarijiet lokali u iktar tradizzjonali wkoll. Issa mela suppost iddaħlu xi ħaġa mal-ftira wkoll, issa bħal issa xu taġib. Il-ftira naw kif indaħluha fil-menu wkoll u xek. Eżatt, eżatt. Il-ftira xi ħaġa anke r-Rabat vera joħobbuha fil-ftira. Fuqha tal-ftira. Eh, hawnhekk no net ir-Rabat kif qed tajjeb inti hawnhekk xi ħaġa li hija popolari. Jiena minna ħal-oħra għandi il-mara ormi għallura bil-fors il-ftira ħanejdu jekk u l-ħobza Malti għax ħaġa li tkun popolari ħafna fl-affarijiet tal-ikelta kull-jum tagħna. Però apparti minn hekk li nafu kif għadha kif ġiet rikonoxxuta wkoll bħala National Heritage tagħna mill-UNESCO allura importanti li affarijiet tradizzjonali bħal daw ukoll. Inti l rejtina l-involjuta wkoll kif tagħmilha. Forsi hekk naħsbu b'mod li fil-waqt li nżommu il-mod tradizzjonali kif nagħmluha, wkoll tkun fuq il-platt ħanejdu hekk tal-ristoranti tagħna. Mela Geri x'ħanamlu llum? Mela llum. Chef Geri ħajamlilna xi ħaġa li hija tradizzjonali ħafna li għandha x'taqsam mal-qastan tal-imbuljuta imma milli jidher għamilt ilha xi differenza. L-ibnija dessert tal-żminijiet tal-festi. Issa hawnhekk bażikament għamilna t-taħlit tal-imbuljuta. F'dar każ aħna nagħmluha bil-ħalib, ċukulata, il-chestnuts, qoxra tal-mandarin u l-spices. L-spices nużaw cinnamon, allspice u naqa' żgħira nutmeg. Issa fil-platt li biddilna għamilna naqa' candy chestnuts, charred orange segments, candied orange, edible flower u ħantuha naqa' żgħira hazelnut li din mhixhi tradizzjoni. Okay. Biex niffinixxew aħna tu texxerihom. Okay. Mela ħanħallok tagħmilha. Tajjeb. Ministru, intu qod attent għax li titinżel mal-ktieb tiegħek tar-riċetti li ħatamlu. Żgur li minn kemm il-masla diġà tinxtam ħafna fuq. Vera. Mhux probabbli tinżel mal-ktieb tar-riċetti ħanejdu. U hija warming ħafna, jiġifieri. Ħafna. Lil-wejjaħ u fl-istess ħin anke it-texture u il-palat tagħha għal dawn iż-żminijiet perfett jinżel. Wara li rajna lil-chef Geri, il-Ministru u jien iddeċidejna li nippruvaw il-ħiliet kulinarji tagħna u pruvajna nimmuntaw din id-deżerta delizzjuża. Ikolli nammet li il-Ministru rebaħ li, eh? Prost, ħafna, tajba. Senna nkun ħadd kollox. Tal-li ma kew? Le. Għaxin ommi għal-mitni rrit nikol kollox kull ma jkolli fil-ħel. Ma ħalli ġej. Ma tajba l-ħad.
Ministru xtara u taħseb meta tibda tara din l-attività li minn dak li soltum dorri jinbih titrasforma ruha fis-sempliċità? Le, jien naħseb l-għonet attività bħal ta' mill kuraġġ li tibda tara li inti ġejt meta tmur tiegħu x'imkien, inti vera tara l-plat. Però wara dak il-plat tkun hemm ħafna ħidma jkun ħafna nies. U li allura li inti tara li għandek attività daqshekk kbira wara sempliċi plat li ġej quddiemek, tibda tapprezza aktar l-affarijiet fil-ħajja forsi fis-sempliċità tagħhom, imma li jkunu jfissru ħafna xogħol. Vera, u jien naf li għandek għall-qalbek ħafna nkajjin dak li huwa lokali, kemm f'dak li jidħol artiġanat, kemm f'dak li jidħol ikel tradizzjonali Malti. Taħseb li għandu biżejjed viżibilità u hemm xi mod li biex nistgħu inżiduh? Ara jiena ngħid li f'dawn l-affarijiet qatmu biżejjed. Naħseb għamilna ħafna avvanz, għamilna ħafna avvanz mhux bħala gvern ta' ġifieri nitkellem jiena bħala ministru, imma fuq livell ġenerali, ġifieri naħseb iktar ma' dizmin iktar tkun hemm apprezzament għal dak kollu li hu Malti. Forsi aħna qabel konna nsifru barra u jisna nistaġbu b'kull ħaġa li naraw. Mentri fil-verità, għandna tant u tant affarijiet hawn Malta li sfortunatament forsi mhux daqshekk napprezzawhom jew mhux daqshekk intuhom pubbliċità. U naħseb jekk m'għamlet xejn il-pandemija, ġa li tna napprezzaw iktar dak li hu tagħna. Vera. Jiġifieri jiena forsi fil-ħajja maġda tiegħi u bħali hawn ħafna nies illum il-ġurnata li għandhom ħajja maġda forsi ir-raġel u l-mara tnejn jaħdmu bit-tfal. U forsi il-ftit ħin li libero li jkollok, ġenerament tmur tgħid ħansifer saħfra ta' jumejn tliet ijiem. Peress li forsi ma stajx insifru bdejna nkunu turisti iktar f'pajjiżna. U jien stess ukoll kien hemm ħafna affarijiet li din is-sena esperjenzajtahom l-ewwel darba f'Malta. Ejja, eżempju, tieni ftit eżempju. Sempliċement il-countryside eżempju, li inti tmur iddur u tapprezza aktar mal-familja tiegħek. Li eżempju xaġa rari li kont nagħmel, jiena noħroġ mal-familja bit-tfal fil-ġonna fil-kampanja tagħna u ddur dawra u tapprezza aktar l-affarijiet li għandna bħala pajjiż. U tqatta' ħin iktar magħhom f'postijiet daqs iktar ta' rilassament. Hi xi ħaġa li qabel ma konx nagħmilha. Din is-sena kienet okkażjoni li għamilniha. Rajt ħafna wkoll isu anke kien hawn tista' tissejjaħ hekk issa solidarjetà anke man-negozji, anke mal-artiġanat. Jien pereżempju l-ewwel waħda minnhom u bħali kien hemm ħafna li jażlu li pereżempju anke bħala regali, nippromovu l-affarijiet lokali kemm jista' jkun, nixtru. Hija xi ħaġa tajba li nibqgħu tagħna f'tagħna, speċjalment f'dan il-perjodu. Hija importanti ħafna, jien ma ngħidx tagħna f'tagħna ta'. Jien ngħid napprezzaw iktar l-affarijiet tagħna. Jiġri inti tapprezza l-affarijiet tiegħek ma jfissirx li ma tixtriex affarijiet oħra, jew ma tassifirx, jew ma tapprezzax affarijiet ta' barra minn Malta. Qed nara moviment dal-aħħar li għandek speċjalment ħafna żgħażagħ li jkunu anke fl-industrija tradizzjonali tagħna. Imma timmodernizzaw il-prodott tagħhom sabiex jiġi iktar attraenti. L-lum kombinazzjoni case in point kien għaddilin bolju. Vera, vera. Li jint semmejt li forse qabel meta kont iżgħar li tarahom jihdu lek minn ġol borma jitfgħu lek fit-tazza mhux daqshekk attraenti. Mhux hekk eżatt. Imma li tarahha plejtja ta' f'dan il-mod sabiħ attraenti. Qed naraw ukoll eżempju l-artiġanat f'livell modern fejn għandek żgħażagħ jesperimentaw bi-prodotti tal-ħwejjeġ u jużaw eżempju simboli Maltin. Qed tkunu ħafna popolari fejn jitlu sempju fwejjaħ qed naraw li żgħażagħ Maltin jużaw tradizzjoni antika imma jagħmlu fwejjaħ ukoll li qed jintlaqgħu verament tajjeb. Il-kwistjoni il-filogranu, il-mod kif qed jiġu modernizzat bit-tekniċi antiki, dawn huma affarijiet li rridu nippromuovu ħafna. Ħafna. U hemmhekk li tolli l-value added. U naħseb ukoll xi ħaġa li jistgħu jagħmlu żgħar li forsi ma konniex qegħdin nagħmlu qabel aħna wkoll permezz tad-digitization illum nistgħu naslu lil-in minn pajjiżna, jiġifieri anke dak li jkun jinvesti naqra biex jitgħallem kif jippromotja l-prodott tiegħu. Ara jiena semmejtlek eżempju nies żgħażagħ li qed jesperimentaw bil-attività tal-ħwejjeġ u dawn l-affarijiet. Bil-pjattaformi diġitali, dak il-prodott, il-marketing tiegħu tant kemm rnexilhom jagħmluh f'qasir żmien li sar popolari. U allura qed naraw ħajjata Maltin, qed naraw stilisti Maltin, qed naraw ukoll fejn jidħol kif qed ngħidu l-affarijiet li kienu jkunu aktar ta' ġojellerija. U grazzi għat-teknoloġija kif qed tgħid tajjeb inti qegħdin jagħmlu aktar ħajjathom aktar faċli jippromovu l-prodott tagħhom.
forse xi ħaġa li kellna nuqqas bħala pajjiż mod partikolari artiġana kienu li u fuq livell mhux bħala pajjiż, sa fuq livell internazzjonali narawha, li huma jkunu esperti ta' kif jagħmlu l-prodott tagħhom. Però mhux bil-forsi jkollhom esperjenza ta' intraprenditorija kif ħajmmarketjaw u jpoġġu l-prodott tagħhom fuq livell ta' kummerċjalizzazzjoni. U hemmhekk bħala gvern ridna naraw li nkomplu ngħinu. Eżatt. Qed ngħinu bi-pjattaformi diġitali ngħinu għajnuna sabiex inti dak li jkun jinvesti u jqabbad nies professjonali kif jagħmlu marketing tal-prodott tagħhom u jmexxuh. U nistajna naraw li ir-reżiljenza tan-negozji Maltin spikkat iktar fi żmien ta' sfida bħall-pandemija. Ġifieri. Vera. Ġifieri jekk ukoll ngħidlek kif qed tħares lejn hekk il-bambini li tissena ddieħla fuq dan il-livell, il-livell tan-negozji, x'qed tara li ħadna minn dan iż-żmien u li nistgħu inġorruhom komplu nibnu fuqu. Ara Clare, jien nista' ngħidlek kif il-ħadd Ministru tal-Ekonomija tista' jgħid ftit ġimgħat wara faqgħet il-pandemija. Ġifieri naħseb dis-sena kienet waħda mill-aktar sena diffiċli fuq livell professjonali, fuq livell politiku tiegħi u ta' ħafna nies tal-Prim Ministru u fost oħrajn. Jiġri li inti tilħaq Ministru tal-Ekonomija li fost l-iktar ekonomi b'saħħithom li tkabber ekonomiku fl-Ewropa. Tfaqqal pandemija u tibda tara li għandek kollox isu ħajja qudiemek, kienet xi ħaġa li għamilt tilieli ma norqodx mhux ħażin. Però kien żmien li tgħallimna ħafna, kien żmien li ridna niltaqgħu ma' ħafna u ħafna nies biex nifhmu iktar kif flimkien nistgħu nelbu din l-isfida. U kien żmien li f'perjodu relattivament qasir ridna noħorġu miżuri sabiex insalvaw l-impjiegi. Ġifieri aħna kellna rapport jien bagħat għalih għall-Prim Ministru preżentali rapport għalli Silv qalli hawnhekk għandna dan rapport li jekk ma nagħmlu xejn f'qasir żmien ħajkollna 50,000 persuna li titlef xogħla. Jiġri 50,000 familja li tispiċċa mingħajr tul. U dik xi ħaġa li hekk tiddisturbakux ħafna. Titkexxek. Ħafna. U għalhekk kien il-ħsieb li tkellimna fid-dettall kif ħanamlu l-wage supplement, kif ħanħorġu l-għajnuna l-bdiewa r-raħħala, kif ħanħorġu l-għajnuna tal-vouchers li issa f'Jannar ukoll inħorġu t-tieni verżjoni qed inħorġu t-tieni verżjoni tagħhom, kif ħanamlu l-għajnuna l dawk li posponew it-tieġ tagħhom, l-għajnuna wkoll tan-negozju b'mod ġenerali fejn tħol kirjiet tal-kirjiet tad-dawl u l-ilma tal kellek pataflun ta' miżuri sabiex inti tara li l-kol flimkien biċċalhom u biċċalaw tgħin sabiex b'mod partikolari l-impjegati jinżammu fid-dinja tax-xogħol. Ħallissek vettejb inti nħarsu l-qudiem issa l-vaċċin wasal ukoll. Allura bdejna wkoll issa naraw li naqmu n-nies u allura hemmhekk ħanibdew it-triq għan-normalità. U allura dik imbagħad inti lilek ittek il-fiduċja li fejn kellek l-iktar żmien ta' sfida. In-negozji Maltin u Għawċin kienu tant reżiljenti li żammew in-nies fl-impjieg tagħhom, issa nħarsu l-qudiem sabiex mhux biss jibgħu fl-impjieg imma nkomplu nkabbru l-operat tagħhom. Bitkabbir ekonomiku li tista' jgħid il-kol flimkien. Ħdimna sabiex ġibna r-riżultati. U naħseb jekk tgħid li l-iktar ħaġa li tħossu kburi bija di l-aħħar sena kienet propju li ħidma kbira mal-Prim Ministru irnexxielna nsalvaw l-impjiegi ta' ammont sostanzjali sejt kważi l-maġġor parti assoluta tal-impjiegi Malti u Għawċin sabiex naraw li finalment id-dinja ta' tagħhom u s-serħan tal-moħħ tal-għajxin tal-familja tagħhom ikun salvagwardjat. If you're enjoying my local travels around Malta and Gozo, then make sure you like, share with all your friends, and subscribe for more. The local traveler would like to thank Visit Malta, Dahlia Real Estate, Ministry for the Economy, Investment and Small Businesses, and Arts Council Malta.